Daniel Bogdanovic li hu persuna qrib il-Ministru Justin Caruana għadu qed jaħdem fil-Ministeru tal-Edukazzjoni iżda mingħajr kuntratt. Kienet il-Ministru nnifisha li konfermat dan ma' Net News meta mistoqsija dwar x'inhu xogħol Bogdanovic fil-Ministeru immexxi minnha. M'għandu l-ebda kuntratt mal-Ministeru. Għadu jaħdem il-Ministeru? M'għandu l-ebda kuntratt mal-Ministeru, diġà ġibta u m'għandu l-ebda problem. Diġà għatta m'hemm l-ebda kuntratt. Fl-2019 meta Justin Caruana kienet Ministru għal Għawdex, l-ex futboler ingħata impjieg mal-Gvern fih dan l-istess Ministeru. U wara li f'Novembru tal-2020 Caruana nħattret Ministru tal-Edukazzjoni, informazzjoni mis-sistema taċ-ċivil uriet li xahar biss wara u ddaħħal jaħdem bħala edukatur sportiv. Dan qabel ma f'Jannar ta' din is-sena ingħata kuntratt ġdid ta' 5,000 euro fix-xahar biex isegwi l-mod kif qed titħaddem l-Iskola Nazzjonali tal-Isport li wkoll taqa' taħt ir-responsabilità politika tal-Ministru Justin Caruana, kuntratt li eventwalment kellu jitwaqqa'. Iżda minkejja dan kollu, Daniel Bogdanovic jidher li baqa' impjegat fil-Ministeru u għalkemm mhux ċar x'inhu r-rwol tiegħu, issa ħarġet il-konferma li lanqas biss għandu kuntratt. Sa dan it-tant, il-Ministru tal-Edukazzjoni qalet li ma tħoss li għandha titlob apoloġija lill-ex marat tal-ex futboler u oħta minkejja li Caruana naqset milli tidher quddiem il-qorti biex issostni l-allegazzjonijiet tagħha wara li kienet il-Ministru stess li oriġinarjament resqet kwerela kontrihom. M'għandi l-ebda aġenda ħlief illi ngħix bi kwieti, però ovvjament hemm il-mezzi legali u jiena għandi dritt nirrikorri għal mezzi legali bħal mandu ħadd ieħor. U semmaj l-apoloġija għandha ssir lili għax jien kont il-vittma. L-ex mara ta' Bogdanovic u oħta marru l-qorti biex iwieġbu għall-akkużi li saru fil-konfront tagħhom. Madankollu, wara li l-Ministru ma marriċ, il-każ twaqqa bil-prosekuzzjoni tajt li mxiet fuq l-allegazzjonijiet ta' Caruana u m'għandha xejn aktar xi żżid. Fid-dawl ta' dan, il-qorti liberat li żewġ aħwa minn kull akkuża wara li ma sabet l-ebda ħtija fil-konfront tagħhom. Iżda l-Ministru Caruana qed issostni li ma marriċ il-qorti għax l-allegat ħerisment waqaf. Oriġinarjament il-każ kien tmexxa mill-Ispettur Joseph Gauci li ħuh jaħdem fis-Segretarjat tal-Ministru Justin Caruana innifisha.